Permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Gvern, il-privat u anke organizzazzjoni volontarja ġiet inawgurata faċilità fil-Qrendi li jistgħu jagħmlu użu minnha tfal li jinsabu fuq l-ispettru tal-awtiżmu. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Inklużjoni, il-Kwalità tal-Ħajja u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli. Fil-fatt ġie spjegat kif dak li xi darba kien ground mitluq fil-Qrendi issa se jinbidel fi proġett li permezz tiegħu se jkun qed isir ħafna ġid. Il-Ministru Farrugia Portelli qalet li permezz ta' din il-kollaborazzjoni tfal li huma fuq l-ispettru tal-awtiżmu se jkunu jistgħu jattendu sessjonijiet ta' taħriġ bla ħlas kull ġimgħa u jagħmlu użu minn apparat sensorjali għal bżonnijiet tagħhom. Dan huwa wieħed mill-ewwel proġetti illi aħna qegħdin varaw biex naraw illi tfal u żgħażagħ fl-ispettru tal-awtiżmu ikollhom post fejn ikun sejf għalihom fejn huma jipprattikaw disċiplini differenti sportivi. Intant dwar il-benefiċċji ta' proġett ta' dan it-tip tkellem ma' News is-Sur Omar Farrugia mill-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri tat-Tfal bl-Awtiżmu. Jgħinhom jikbru fil-ħajja tal-isport u jtihom challenge biex jilħqu miri iktar għolja. It-tieni ħaġa hija importanti li huwa għalina huwa tajjeb ħafna dana hija għaliex huma qed jeżerċitaw l-enerġija li għandhom f'xi ħaġa li jistgħu jieħdu xi ħaġa sodisfaċenti. Dan il-proġett se jkun ukoll ta' benefiċċju għall-komunità tal-Qrendi u tal-madwar. Darba fil-ġimgħa residenti u l-anzjani tal-Qrendi u tal-Akwati se jkollhom il-fakultà li jagħmlu użu bl-aħlas mill-faċilità. Ħajkun post fej tfal flimkien mal-familji tagħhom ħajkollhom aċċess biex jitrenjaw, jiżvogaw u ħajbenefikaw kemm fiżikament kif ukoll mentalment.